Is-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg esprima l-adabb tiegħu għall-aħħar żviluppi brabta mal-art fil-lokal li jirrappreżenta fi kwistjoni fejn il-Kurja tal-Arċisqof irrinunzjat il-kontroll li kellha fuq meded kbar ta' artijiet għawċin għal 200,000 euro. Dan b'riżultat li familja issa ġiet ordnata tiżgombra minn dara filwaqt li bost oħrajn jinsabu f'riskju serju li jgħaddu mill-istess destin. B'reazzjoni għal dan l-aħħar żvilupp wara saga twila li rat lil Kurja u saħansitra l-Arċisqof Charles Scicluna innifsu jifarfru mir-responsabbiltà, One News kellem lis-Sindku Laburista Paul Buttigieg li rimarka minn xi qed jgħaddu persuni li għandhom proprjetà fuq dawn l-artijiet li jestendu wkoll għal-lokal tan-Nadur. In-nies min għandu daru u Alla jaf biss kemm ħadem biex ħallasa u minn xtra għadu bil-lawns fuqha inkaċċuhom il-barra. Dan għala biex inkomplu nħaxlu b'butna. Qed naqbel aktar mill naqbel mill-laqgħa l-Prim Ministru. Fil-fatt ftit jiem wara li ġiet żgombrat tal-familja fil-Qala, il-Prim Ministru Roberta Bella kien għadda messaġġ b'saħħtu favur ir-residenti li jgħixu fuq artijiet amministrati mill-Fondazzjoni Abbazija di Sant'Antonio delle Navarra. Is-Sindku tal-Qala fakkar kif dan il-każ tal-art fil-Qala jirrifletti ċ-ċirkostanzi li waslu għal ġlieda biex jiġi salvat Ħondoq ir-Rummin. Dan il-każ qed inqabblu wkoll mal-każ ta' Ħondoq. 500 sen ilu il-kavalliera qalu hemmhekk tagħna, għaddew lill-Patrijiet Agostinjani. Il-Patrijiet Agostinjani għaddew lin-nies tal-Qala. Imma mbagħad in-nies tal-Qala x'inġie żmien daqqa ta' seq il-barra, il-Patrijiet Agostinjani innegozjaw fin-1988 biskop u Alla ħares ma kienx il-gvern attwali li qed jieħu l-passi kollha biex Ħondoq jerġa' jiġi tal-poplu. Buttigieg temm jappella biex jittieħdu l-passi neċessarji ħalli l-familja affettwati minn dawn l-aħħar żviluppi jiġu salvagwardjati.